Heritage Malta u għaqda volontarja tal-Knisja Parrokjali tal-Isla qed joffru repliki preċiżi tal-istatwa ikonika u mirakoluża tar-Redentur tal-Isla. Din iġbija għandha storja twila u sinifikanti. Maħduma fl-1742 mill-iskultur Saverio Laferla u meqjuma fl-oratorju tas-Santissimo Kurċifiss mill-ewwel ġibdet liha devozzjoni kbira, speċjalment meta faqqat il-pesta fl-1813. Il-vara għadha sal-lum meqjuma mhux biss fl-Isla iżda f'Malta kollha. Tant li jżuruha eluf ta' nies is-sena kollha, partikolarment fil-proċessjonijiet annwali mat-toroq tal-Isla. Sentejn ilu kien ġie firmat Memorandum of Understanding fejn kien maqbul li taqsima tad-diġitazzjoni ta' Heritage Malta tiskenja l-ġbija tar-Redentur u toħloq verżjoni diġitali tridimensjonali tagħha waqt li tkun qed tiġi rrestawrata. Il-proċess involva taħlita ta' teknoloġiji avvanzati fosthom fotogrammetrija mill-artu mill-ajru u skenjar bil-laser. B'dawn il-mezzi li jkomplementaw lil xulxin sedet tinħoloq rikostruzzjoni diġitali preċiża u dettaljata tal-istatwa kif inhi bħalissa. Il-mudell 3D li nħoloq li huwa proprjetà ta' żewġ entitajiet huwa rekord diġitali permanenti tal-istatwa u għodda effettiva ħafna biex ikun hemm rabta mal-pubbliku li tant xtaq kopja ta' din iġbija, kif spjega l-Arċipriet Father Robin Camilleri. Għalija dan il-proġett jiena żewwaqna flimkien tliet aspetti: l-aspett devozzjonali u spiritwali, l-aspett kulturali u anka artistiku u anka użajna t-teknoloġija li llum hija importanti ħafna. Daw tliet aspetti jgħinuna biex narfu iktar naħdmu aktar flimkien u proġett ikun anka holistiku. Nappella ħafna l-poplu Malti li l-hom jitolbu ħafna li jkollhom kopja ta' din iġbija għandhom kopja eżatta ta' din iġbija biex min ikun jixtieq jikollabora u jidħol fil-mezzi soċjali tagħna ħalli jkun jista' jakkwista kopja ta' din iġbija mirakoluża ta' Ġesu Redentur. Issa li tlesta l-proċess ta' restawru nħolqot il-verżjoni diġitali tridimensjonali tal-istatwa kif kien miftiem. Heritage Malta u l-parroċċa tal-Isla produċew repliki biex dawk li huma devoti ta' redenturi u kollezzjonisti kollhom l-opportunità ta' darba li jakkwistaw kopja minjatura ta' din iġbija. Ir-repliki saru f'ammont limitat u jiġu f'erba' isin differenti. Waħda minnhom li hi akbar mit-tlieta l-oħra hija edizzjoni speċjali u immirata lejn il-kollezzjonisti. Din tinkludi l-vara nnifisha, il-bradella u diversi elementi ta' tiżjin li jistabħu din iġbija devozzjonali. Il-vara minjatura hija innumerata u akkumpanjata minn ċertifikat ta' awtentiċità.